Wasal fl-aħħar fażi l-proġett tal-Luqa Junction kif fadal biss mina ta' 60 metru biex titlesta. Fl-aħħar tal-ġimgħa li għaddiet infetħu t-toroq kollha fid-direzzjoni permanenti tagħhom li huma marbutin ma' dan il-proġett. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia u l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon waqt żjara li jagħmlu fuq il-post. Dan ifisser li issa l-Aġenzija se tkun qed tiffoka riżorsi fuq it-tlestija tal-mina ta' 60 metru li se taqgħet il-karreġġata lejn il-punent ta' triq il-Kunsill tal-Ewropa mal-karreġġata lejn it-tramuntana ta' triq San Tomas li toffri konnessjoni diretta u bla interruzzjoni minn Santa Luċija u l-Marsa lejn Ħalluqa u Ħalqormi u mingħajr ma taqsam minn ġo traffiku ġejjin mid-destinazzjonijiet oħrajn fl-istess direzzjoni. Wara tlestija tal-mina ikun jonqos biss li jsir il-landscaping tal-proġett flimkien ma' sinjali permanenti ta' traffiku. Meta jinfetaħ fit-totalità tiegħu se jkun hemm ukoll il-possibilità li n-nies jagħmlu użu mir-rotot ta' mobilità attiva li dan il-proġett joffri. F'kummenti lill Ministru Farrugia ta' lil One News u stqar li qed isiru l-isforzi kollha possibbli biex dan il-proġett jinfetaħ malajr kemm jista' jkun u mingħajr dewmien żejjed. Il-proġett tal-Luqa Junction hu investiment ta' 11 miljun euro biex jissostitwixxi ir-roundabout prinċipali ta' din il-lokalità b'junction f'diversi livelli li jiffaċilita konnessjonijiet b'aċċessibilità u b'sigurtà aħjar bejn Ħalqormi, Ħalluqa, Santa Luċija, il-Marsa, il-Gudja, l-ajruport u l-mini ta' Ħalkirkop. Il-proġett jinkorpora passaġġi, pedestrian crossing u korsija segregata ġdida għaċ-ċiklisti u dawk li jiffrekwentaw iż-żona bil-mixi tul triq il-Kunsill tal-Ewropa.